Sirjan ta' 25 sena nqatel b'daqqiet ta' sikkina waqt argument bejn numru ta' rġiel f'appartament fi triq il-wiet Marsal Fornawdex. Il-każ seħ is-sibt tal-ħabta tad-9 ta' filgħaxija kif il-Pulizija tad-Distrett flimkien ma' tar-Rapid Intervention Unit ġew informati li 3 irġiel daħlu l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex raġel mitluf minn sensieħ u b'daqqiet ta' sikkina. B'xorti ħażina il-vittma ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Mill-investigazzjonijiet li saru jidher li l-argument seħ bejn grupp ta' Sirjani illi l-età tagħhom dvarja bejn l-24 u d-29 sena. Fil-fatt fl-istqarrija mill-Pulizija ntqal li waqt l-argument intużaw diversi oġġetti jebsin fosthom injam, siġġijiet u sikkina. L-isptar iddaħlu wkoll 3 irġiel oħra li kienu involuti fl-argument u li għadhom qed jinżammu għall-kura minħabba xi ġrieħi li ġarbu u ma qed jingħataw il-kura taħt il-ħarsien tal-pulizija. It-3 irġiel li ħadu lill-vittma l-isptar u raġel ieħor ġew arrestati u qed jinżammu fil-lokab fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija l-Florjana għal aktar sħarriġ. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat Bridget Sultana li ħatret inkjesta. Fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija tad-Dipartiment tar-Reati Maġġuri u tad-Distrett ta' Għawdex dwar dan l-omiċidju għadhom għaddejjin.